Nhar is-Sibt 10 ta' Jannar il-Partit Laburista se jibda s-sena bl-ewwel attività tiegħu fil-Valletta Waterfront. Din l-attività se tfakkar is-sitt sena ta' Robert Abela bħala Prim Ministru u mexxej tiegħu. L-attività li se tittella taħt tinda kbira se tinkludi spettaklu mill-isbaħ permezz ta' DJs u kantanti mis-7 iskwart ta' filgħaxija. Il-qofol jintlaħaq bid-diskors tal-Prim Ministru nnifsu. Dwar it-ħejjiet li għaddejjin One News tkellem Marej Falzon, membru tal-Eżekuttiv Laburista, fejn tagħna l-aħħar dettalji għal din l-attività fejn mistennija konkurrenza qawwija. Ir-rispons għas-Sibt li ġej huwa tajjeb ħafna għalkemm għadna fil-bidu tal-ġimgħa diġà qed ikollna ħafna nies li qegħdin jistaqsu u kif ukoll qegħdin jitolbuna għalhekk mhux ħankunu qed nipprovdu servizz ta' trasport. Fil-fatt hekk ħankunu qegħdin nagħmlu, ħankunu qegħdin norganizzaw trasport flimkien mal-kumitati kemm f'Malta kif ukoll Awtix ukoll. Min irid iktar informazzjoni jista' jikkontattja liċ-Ċentru Nazzjonali Laburista għal Malta u kif ukoll għal Awtix jista' jikkontattja kemm lill-kumitati lokali kif ukoll lil Ġuża Kassar. Jiena minn hawnhekk nixtieq nagħmel l-appell tiegħi, l-appell huwa biex tingħaqdu magħna, ħajkonna attività sabiħa ħafna, ħajkonna spettaklu wkoll u importanti nisimgħu il-messaġġ li ħajkun qiegħed jagħmel il-Prim Ministru Robert Abela.